fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Il-Qudisa sa nofruha għal-Roħ Wenzu, Ġanna u l-familja Galja. Nilqawkom eżis Pellegrini għal din l-erba tal-Madonna bitħejja għal-festa ta' tluħ taħħa fis-sema. Nilqgħu fostna l-emigranti kollha tagħna huma fejn huma b'mod partikolari nsellmu lil dawk ta' Bakkus Marsh ġewwa Melbourne li ilhom ukoll jingħaqdu f'din id-devozzjoni tant għażiża. Filwaqt li nresqu l-intenzjonijiet tagħna llum nitolbu għal waħda persuna illi se tagħmel intervent kirurġiku llum biex il-mulej jgħinna. Nippreżentawla lill-Verġni Marija lil dawk l-ummijiet kollha li għaddejjin minn kull forma ta' tiġrejb tar-ruħ u tal-ġisem. Ejja narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħaniċċelebraw dawn il-mister qaddisa. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, iħenna għalina Alla li jista' kollox jaffrinna rnubitna jwassalna għal ħajja ta' dejjem nitolbu. Illum qegħdin nagħmlu it-tifkira ta' Marija dix-xiplu tal-mulej. U Alla inti rġajt ħabbibt miegħek id-dinja permezz tad-demm għażiż ta' ibnek u ħdejn is-salib oġbok tagħmel lill-Omm u l-Verġni Marija rikonċiljatriċi tal-midin bejn, għatina li niksbu l-maħfra ta' dnubietna bl-interċessjoni tal-Omm Verġni bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarim il-ktieb tal-Eżodu. Mosè kien jira l-merħla ta' ħatnu Ġetru għas-sejs ta' Midjan u ħa il-merħla li lem fid-deżert u wasal ħdej Ħoreb il-muntanja ta' Alla. Hawn derlu l-anġlu tal-mulej f'ħuġġiġa nar qalb il-Ollieq. Mosè ħares u ra l-Ollieq jaqbad bin-nar bla ma jintemm. Mosè qal, ħanersaq u nara din id-dera tal-għaġeb, għala mhux jinħaraq il-Ollieq. Il-mulej raħ riesaq biex jara u Alla sejjaħlu minn qalb il-Ollieq u qallu, Mosè, Mosè, u Mosè wieġeb, hawn jien. U l-mulej qallu, la tersaqx l-hawn, neħħi l-qorq minn riġlejk, għax il-post li inti fuqu u art qaddisa. U s-sokta jgħidlu, jienu Alla ta' missirietek, Alla ta' Abraham, Alla ta' Iżak u Alla ta' Ġakob. Mosè għatta wiċċu għax beża jħares lejn Alla. U l-mulej qallu, issa ara, il-karba ta' wlied Iżrael waslet sa għandi u rajt ukoll it-takkis li bih qegħdin jaksuhom l-Eġizzjani. Ejja mela ħanibatek għand il-Farawn biex toħroġ lil wlied Iżrael il-poplu tiegħi mill-Eġittu. Mosè wieġeb lil Alla, min jien biex immur quddiem il-Farawn u noħroġ lil wlied Iżrael mill-Eġittu? U Alla wieġbu, jiena inkun miegħek u dan ikun is-sinjal li jien battek meta tkun ħriġt lil poplu tiegħek mill-Eġittu, intom tqimu lil Alla fuq din il-muntanja. Il-kelma tal-mulej. Ħanin u twajjeb il-mulej. Birek ruħ tiegħi il-mulej, b'qalbi kollha nbierek l-isem qaddis tiegħu. Birek ruħ tiegħi il-mulej u la tinsiex il-ġid kollu li jagħmel miegħek flimkien. U li jaħfer dnubietek kollha, ifejjaq il-mart tiegħek kollu, jifdil il-ħajtek mill-qabar, iħadnek bit-tieba u bil-ħniena flimkien.
المولي يعمل السوا والحق مع المحقورين كلها، وعرف للموسى الحساب تيو لميل تيو للوليت إسرائيل. في المكان نقوموا بالويفقة ونكنتاو في المكان. هاليلويا هاليلويا. انفهرك مسير سيت السما والارض، عشان تداون الهويج تسلتنا وريتم لتشكيكنين. هاليلويا هاليلويا هاليلويا. داون الهويج خبيتم للمناندو الارف والدان وريتم لتشكيكنين. المولاي معكم. قري من الإفانجيليو سكونت سان ماتاو. فداك الزمين جيسو قبطو قال انفكرك مسير سيت السما والارض، عش انتي دا الهويج خبيتم للمناندو الارف والدان وريتم لتشكيكنين. ايوا مسير عش ليلك اكوجبك كلش كموت ليلي من مسيري، وهات ما يعرف لللبن يكموش المسير، كيف هات ما يعرف للمسير يكموش لبن، وداك للبن داك لليلو لبن اريت يعرفولو. الكلمة تالمولاي. متى احنا نجو باش نعملو داون البلغريناجي نعملوهم بدراوة بديفوزيوني قديسة، اما نعملوهم وكل باش نكبروا في المحبة تاعنا لين الله permezz tal-imħabba tagħna li għandna lejn Ommu Marija. Aħna fil-mixja tagħna spiritwali spiss nistaġbu bil-progress li jagħmlu l-erwieħ qaddisa il-maħbubejn ta' Alla meta insew lilhom infushom u bdew jagħmlu iktar ir-rieda ta' Alla milli r-rieda tagħhom. Minn fejn telqu? Telqu mix-xewqa li ħawwel l-Ispirtu Santu fil-qalb tagħhom illi jsiru dixxiepli assidwi tal-mulej. Assidwi x'jiġifieri? Jiġifieri dejjem f'kull ħin tkun dixxieplu. U l-għażla li aħna jdu nagħmlu f'ħajjitna ngħid jien b'din il-kelma, b'dan il-ġudizzju, b'din l-għażla jien dixxieplu jew bniedem traditur. Jien inħobbu lill-mulej jew jien inħobb li l-nifsi. Jien lest li nagħmel ir-rieda tiegħu li jew lest li nagħmel ir-rieda tiegħi. U jekk inti tpoġġi lilek innifsek f'kontemplazzjoni bi ftit meditazzjoni u s-santwarju ta' Pinu u appost ideali għalhekk li aħna nirriflettu, wieħed jinduna jekk l-għażliet tiegħu mhumiex l-għażliet evanġeliċi, jekk humiex għażliet mimlijin imħabba għall-oħrajn, jekk humiex mimlijin ħeġġa biex nagħmlu r-rieda tal-Alla. Jekk għandna nażlu malma biex turina kif għandna nkunu dixxiepli tal-mulej, għandna lil Marija. Jiġifieri diġà il-Qaddejs San Pawlu 6 fil-Marialis Cultus jgħidilna illi Marija hija l-ewwel u l-aqwa fost id-dixxiepli tal-mulej. Anzi, fil-prefazzju li se ngħidu llum jiġifieri t-talba ta' qabel it-talba Ewkaristika ara x'importanza jagħtu il-fatt mhux li nislet aħna kieku xi ħaġa kbira mhux hekk li nislet lil bina Ġesu fil-ġuf tagħha u li kien Alla is-Setan l-Omnipotenti li s-sema u l-art ma jesoħx imbagħad il-ġuf xkejken tal-Verġini Marija kien il-post ideali biex jammar fih biex isir bniedem bħalna. Mhux għal dan infaħruha lil Marija, infaħruha għax kienet id-dixxieplu perfett. Nislet li ben ta' Alla fil-ġuf safi tagħha, imma wis aktar ħinja għaliex kienet id-dixxieplu tal-Verb magħmul bniedem. Mhux tant għax nislitu, ara t-talim sabiħ li twassilna l-Knisja, il-prefazzju tal-lum. Għaliex kienet id-dixxieplu tal-Verb magħmul bniedem. U fiċċet bħala dixxieplu bil-ħerqa kollha li tkun taf, kemm sabiħa dejn, li tkun taf x'inhi r-rieda tiegħu u għamlitha bil-fedeltà kollha. Aħna kemm ngħaddu minn tiġri Peżistan u x'hekk. U tajt iwa lili inħobbu daqshekk il-mulej u nagħmel tant għalih u ħdiem tant iwa lili jittrattani hekk.
ħafna drabi ir-rieda tiegħu tkun illi ngħaddu minn dak il-mument ta' purifikazzjoni. Naturalment, il-ġisem tagħna jirribella, il-moħħ tagħna jirribella x'aħna nagħmlu r-raġun, aħna minn għalina la aħna mmorru l-knisja, la jien qassejs, la aħna sorijiet, la aħna bnedmin tajba la ma nagħmlu kultant tisma' kif il-ħażin dejjem jirrenja u t-tajjeb ma jirrenjax, it-tajjeb jirrenja wkoll fil-qalb. Mhux l-affarijiet tad-dinja li jkun iħobbok alla mhux se joqgħod jipprovdilek il-binej u l-flus mhux hemm qiegħda l-ġid veru. Il-ġid veru eżistew tgħiduli intom il-paċi tal-qalb. Li inti tkun konxju, tkun konxja illi f'dak kollu li għaddejja minnu il-mulej jridek għaddi u inti tagħmel l-assens tiegħek, inti tgħidlu mulej jien basta hemmint, basta tridu int, u dilli tgħallimna il-Verġini Marija, dilli tgħallimna meta xmun jgħidilha daħ jkun il-waqgħa u l-qawmien ta' ħafna f'Iżrael u lilek sejf jinfidlek ruħek l-eżistenza tiegħek. Aħna ngħaddu mid-tbatija, imma nridu nkunu konxi li l-mulej hekk jixtieq minna. Allura dixxiplu perfett tal-mulej skont l-iskola ta' Marija xi tkun? Waħda tisma' il-kelma u tagħti widen, mhux tisma' nisimgħu ħafna affarijiet, ikun hemm min jarak jgħidlek għajjatlek id-darba ma smajtni, billi tgħajjat. Ma nagħtix widenek, ma tolqotlix il-qalbi, mhux se nkellmek il-kelma tal-Alla. Mulej misli il-qalbi bil-kelma tiegħek. L-ewwel smih tal-kelma u smih tal-qalb. Wara il-kontemplazzjoni, il-Verġini Marija kienet taħseb fuq dan kollu, taħseb u aħna kemm hawnhekk ma' tribuna u miktub il-Manifikat u aħna fit-tribuna ta' qalbna kemm il-Manifikat se ngħidu. Għal ġejt kbir, speċjalment il-ġejt spiritwali li għamil magħna l-mulej. Meta li ħelisna mill-ħażen tagħna, mis-supervja tagħna, aħna li jidrilna li aħna xi ħaġa kunna kemm aħna, imbagħad nindunaw kemm aħna żgħar. Daqsxejn ta' marda xkejkna u ġibna darna mal-ħajt, daqsxejn ta' tiġrib xkejkel. Il-kelma tal-Alla taħseb fuqha u inkantaw lill-Manifikat lill-mulej. Imbagħad nagħmel il-pass biex f'kull mument tiegħi jien dixxiplu. Kif? Nerfa salibi kuljum u nimxi waraj. Ħadd ma jista' jkun dixxiplu tiegħi jekk ma jarfax salibu kuljum u nitolbu għad il-grazzja. Smih tal-kelma, kontemplazzjoni, salib. Il-Verġini Marija llum f'din l-erba' qaddisa tagħha ma rridx ninsa llum ukoll 17 jaħbad festa ta' San Giuseppe u x'hekk. U llum jaqla ħafna grazzi nitolbu il-grazzja tal-Verġini Marija u ta' San Giuseppe biex indaħlu din il-kelma f'qalbna u nħalluha tagħmel frott ta' konverżjoni fina. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Miġburin madwar l-artal tal-mulej, ejjew issa mimlijin nubiet kif aħna, mimlijin supervja ma niġu qoddim il-mulej xorta waħda, nitolbu ftit ħniena magħna u jaqsam magħna il-kelma tal-faraġ u tal-maħfra tiegħu. Missier Qaddejs permezz tal-bint għażiża tiegħek l-Omm singolari ta' Ħuna Ġesu Kristu nitolbuk biex il-qalb tagħna tiftaħa għall-kelma tiegħek ħalli tinżera fija l-kelma tal-ħajja ħadd tkun art fertili illi tagħmel ħafna frott mhux biss għalina imma l-ambjenti li fihom ngħixu nitolbu għall-immigranti jeżistana, speċjalment dawk li għadhom jożżu il-valuri tal-Vanġelu biex jgħixuhom u jgħadduhom lill-ġenerazzjoni l-ġdida. Nitolbu għalina speċjalment meta nitbedu mid-dixxipulat biex terġa' tressaqna lura b'imħabba kbira lejk. Nitolbu għall-ommijiet kollha, għall persuni morda, għal dawk li se jagħmlu x'intervent illum biex inti tieqaf magħhom tagħtihom il-faraġ u l-fejqan illi għandhom bżonn. Nitolbu għalina hawn preżenti biex dawn il-laqat li nagħmlu hekk f'dan is-santwarju jimlewna b'ħeġġa kbira biex insiru iktar ħbieb veru tal-Vanġelu, dixxipli tal-mulej Ġesu. Nitolbu għal dawk li huma birda jew iħossuhom ftit il-bogħod mill-prattika reliġjuża biex iż-żjarat u l-pellegrinaġġi għal dan is-santwarju iħeġġu fihom ix-xewqa li jagħmlu dejjem ir-rieda tal-Alla. Nitolbu
ħarsitna fuq il-wiċċa żejs tal-Verġni tagħna ta' Pinu, nippreżentawla lilna nfusna lill-eżis tagħna, speċjalment dawk li għaddejjin minn xi mumentej ta' tiġrejb li żgħażagħ tagħna l-isqof Anton għamlilna pritka sabiħa nhar il-Ħadd San Ġorġ, nitolbu ħalli l-kelma tiegħu tolqot lil dawk kollha responsabbli mill-mitjubija u mill-benesseri spiritwali taż-żgħażagħ tagħna, nitolbu ħalli l-Verġni Marija timla lil dawk kollha responsabbli b'ħeġġa kbira. Nippreżentawla fi skiet ta' qalbna it-talbiet kollha tagħna. Ngħidu flimkien Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midin bejn issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Tolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla il-Missier li jista' kollox. Ħares bil-ħniena mulej lejn l-offerti li brat ta' ħajr qegħdin inġibulek fit-tifkira tal-Verġni Mqazza Omm Ibnek u d-dixxiplu tiegħu għatina illi bihom niksbu għerf u grazzja bil-kotra li bil-ħila tagħna biss qatt ma naslu li jkollna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu lubna il fuq, nieżu ħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew, mulej Missier Qaddisa Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irrodulek ħaj bi Kristu Sidna. Ommu il-glorjuża Verġini Marija bir-raġun kollu tissejjaħ Kinja għaliex taqilha tnissel libnek fil-ġuf safi tagħha, imma wisq aktar ħinja għaliex kienet id-dixxiplu tal-Verb magħmul bniedem, fittxet bil-ħerqa kollha li tkun taf x'inhi r-rieda tiegħu u għamlitha bil-fedeltà kollha. Għalhekk flimkien mal-anġli kollha infaħru l-kobor tiegħek aħna u ngħidulek Qaddis, Qaddis, Qaddis. Osanna fl-ola tas-smewiet, mbirek minn ġej fisem il-mulej, Osanna fl-ola tas-smewiet. Qaddis tassew int mulej, int lajn ta' kull dusija qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, illi meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħan il-ħobs raddi l-ħaj qasam tal-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara l-ikla ħaj il-kanċi reġa' raddi l-ħajr tal-dixxipli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu il-koll għax dan huwa il-kanċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
danu il-misteru tal-fidijin ħabru il-mewt tiegħek mulej inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek nistennewk sa ma tiġi fil-glorja għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħaj xoġbok tilqana għaw qudiemek biex naqduk miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li inna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taf li mħabba flimkien mal-Papa Franġisku l-isqof tagħna Anton il-ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek li għalihom qegħdin noffru dil-Qudiesa Wenzu Ġanna u l-familja Galja li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxu xtaw għal ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna illi raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha daħalhom qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk għati li jenna u koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġini mqazzom malla Marija ma' żewġa San Giuseppe mal-Apostli mal-Qaddisin kollha illi jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja għamel li magħhom infaħruk u insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġie u glorja għal dejjem ta' dejjem. Wiċċ imwiċċ mal-wiċċ mimli ħniena tal-missier. Hija xorti sabiħa ħafna. Aħna ħafna drabi nitolbuha meta nindunaw bid-difetti tagħna, bl-iżbalji tagħna, bil-limti tagħna. Aħna lil missier ma nixtiequx imħallef, imma missier li jħobbna u jgħadirna u li jitfa' l-ħarsa tal-ħniena fuqna. Kemm aħna fortunati li bil-magħmudija nistgħu nsejħulu Papa missier lil Alla lil dak li jissemgħu l-art ma jisoħx u aħna nistgħu nidħlu għandu f'udjenza u hu jilqana. Ma nidħlux weħedna. Indaħlu l dawk il-persuni jeżis li huma xi ftit inbedin minnu. Ngħidulu mulej illum ġibnielek lil dawn il-persuni ħalli jiġu hemmhekk quddiemek. Ma nidħlux weħedna. It-talba tal-missierna hija talba qawwija ħafna. Ejjew naħsbu lil min se ndaħlu magħna f'din l-udjenza speċjali mal-missier. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina illum affrinna rinubitna bħalma nafru lil minu ħati għalina la daħanniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna x'inkunu ħielsa dejjem mid-dnub imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom islim natikom islim tiegħi. La tħares lejn dunubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati għaslimu l-għaqda li inti trid fija int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Bil-qalb nagħtu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkun jiswew lilna se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem ħaruf tal-Alla li tneħħi dunubiet tad-dinja. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj li mnebtijek ifrit minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Sant tagħti l-ħajja lid-dinja tal-ġisem u d-dem. Danu il-ħaruf tal-Alla, danu li jneħħi d-dunubiet tad-dinja ħin jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
تفتش تجيب واحدة بطولة. ايوه ايوه جيب واحدة بطولة. O Marija, wis grazzjuża, inti l-om li żjed glorjuża, inti l-bint, inti l-arusa tal-imqazza Trinità. Mela lilek, o Marija, aħna nagħtu kull foħrija sabiex miegħek imennija ingawduk fl-eternità. Nitolbu mimlijin bil-feħ wara tqarbina li għamilna fiċ-ċokontana nitolbuk mulej biex nitalmu mill-eżempju tal-Verġni Marija ħankunu tassew disċipli tal-mulej billi nisimgħu bil-ħerqa il-kelma tiegħu u nożżuha b'qalbna kollha u li jgħix wisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru għejxu fil-paċi ta' Kristu. Tleta Avamarijiet lil Madonna l-bżonnijiet tal-familji kollha tagħna, speċjalment il-familji taż-żgħar tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
سلام عليك ماريا بالغراتيا ممليا المولاي ميك مبارك أنت في وسط النساء مبارك الفرات الجفتيك جسوم سلام عليك ماريا بالغراتيا ممليا المولاي ميك مبارك أنت في وسط النساء مبارك الفرات الجفتيك جسوم Madonna Tapino, sultana tal famiglia, Madonna